It-tweġiba lil kap nazzjonalista Adrian Delija li ma rridx elezzjoni fit-23 Belt u Raħal fil-25 ta' Mejju li ġej hija l-vot. Dan kien il-messaġġ tal-Partit Laburista dwar il-manuvra tal-Partit Nazzjonalista li rid iċaħħad il-vot lil madwar 130,000 ruħ fit-23 lokalità kważi kollha fin-nofsinhar ta' Malta. F'konferenza tal-aħbarijiet, is-Segretarju tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista Lidja Abela seħed din it-tattika bħala logħba li diġà saret fil-passat mill-Partit Nazzjonalista u tesponi l-ipokresija grassa fiħdanu. Dr. Abela qalet li l-Partit Laburista irid li n-nies jivvutaw fl-elezzjonijiet u jeżerċitaw id-dritt tal-vot tagħhom. Partit Nazzjonalista għal skopijiet purament partiġjani qed jilab bid-demokrazija. Qiegħed juża tattiċi tal-mistħija biex ma jħallix lil poplu Malti u Awċi jivvota fl-elezzjonijiet illi ġejjin. Il-Ministru Owen Bonnici qal li f'din l-elezzjoni il-poplu se jkollu għażla bejn min mhux kapaċi jmexxi partit u min kapaċi jmexxi pajjiż mimli enerġija. L-għażla qatt ma kienet ċara daqs illum. Għandna fuq naħa partit li huwa l-Partit Nazzjonalista li jrid iwaqqaf elezzjoni fi 23 lokalità fis-sawt tal-pajjiż u għandna mbagħad il-Partit Laburista li huwa mimli enerġija biex ikompli ibiddel dan il-pajjiż u jagħmlu aħjar. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Silvio Parnis saħaq li huwa l-Partit Laburista li jemmen fil-Kunsilli Lokali u mhux il-Partit Nazzjonalista li jitkellem tant dwarhom. Fit-13 lokalità il-Partit Nazzjonalista ħareġ biss bħala numru ta' kandidati daqskemm preżentament għandu kunsilliera lokali fil-lokal rispettiv. Dan il-fatt qed iwassal sabiex isir il-lob ta' tfal li qed imexxi l-Partit Nazzjonalista huwa ta' bilħaq qed iwettaq ġlieda kontra pajjiżna, kontra Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.